Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-liġi l-ġdida ħatati dimensjoni ġdida l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u waqt li żomm li tajjeb illi kien hemm ħassaħħaħ in-nuqqasijiet illi kellha u taġġusta realtajiet tal-lum. Qal li fost oħrajn ħajinħoloq bord ta' governanza li jassigura li l-awtorità iżżomm l-ogħla standards timplementa l-policies u jirrakkomanda lill gvern bidliet meħtieġa minn żmien għal żmien. Qal li element ieħor sabiex il-liġi tkun iktar b'saħħitha huwa l-infurzar u għalhekk ħadd issaħħaħ ir-riżorsa umana. Għalli fil-preżent hemm 30 persuna jaħdmu l-OHSA illi ħajtilgħu għal 80 sal-aħħar tas-sena 2025. Huwa semma wkoll li l-liġi l-ġdida ħatagħlaq toqob fil-liġi billi tagħmel l-obbligi ċari biżżejjed għal kulħadd. Sejjaħ bħala riforma kbira il-bidla fil-pieni illi ilhom ma jinbidlu iktar minn 20 sena. Għal il-pieni kriminali u amministrattivi se jkunu eħrex bilan li jkun eliminat il-ħsieb illi wieħed ikun jaqbillu jħallas multa miljem l-affarijiet kif suppost. Il-minimu għal nuqqasijiet kriminali se jkun multa ta' 1500 euro illi tista' titla' sa massimu ta' 50,000 euro li llum huwa ta' ftit iktar minn 11,000 euro. F'każijiet serji sa massimu ta' sentejn ħabs. Mat-tieni nuqqas il-pjena titla' minn minimu ta' sena sa massimu ta' 4 snin ħabs. Dwar nuqqasijiet amministrattivi il-multa ħad titla' minn ftit inqas minn 500 euro kif inhi llum għal 20,000 euro. Il-Prim Ministru qal il-din il-liġi ħad jitwaqqaf kunċett ġdid ta' tribunal ġurisdizzjoni speċifika li jiddeċidi fuq kull deċiżjoni tal-awtorità u fost oħrajn ir-responsabbilitajiet tal-Kummissarju responsabbli mill-ambjent u l-ippjanar li se jitwessaw biex jinkludu wkoll il-kostruzzjoni. Il-Prim Ministru qal li fil-jiem li ġejjin irid jibda jopera il-helpline 24 sija kuljum li se jiċċentralizza l-għajnuna kollha fuq l-ilmenti tan-nies dwar l-impatt minn xogħlijiet ta' kostruzzjoni għalli għaddej l-ingaġġ ta' diversi professjonisti sabiex jgħinu fil-qasam. Il-Prim Ministru qal li bil-liġi l-ġdida ħajdaħħal kunċett obbligatorju ta' Health and Safety Responsibility Officer, figura differenti mill-Health and Safety Officer. Ħajjipprovdi wkoll għaż-żamma tas-saħħa psikoloġika tal-ħaddiema. Temm jgħid li liġi l-ġdida titfa' responsabilità fuq kulħadd, jiġifieri il-politiċi, l-awtoritajiet, min iħaddem, il-ħaddiema u min jikkommissjona x-xogħol.